Il-budget jindirizza wkoll familji bidħul baxx jew medju illi b'mekkaniżmu apposta se jibbenefikaw bejn 100 u 1500 euro fis-sena. Il-pagament jinqasam f'darbtejn, l-ewwel pagament jitħallas f'Diċembru u it-tieni nofs is-sena d-dieħla. B'kollox se jitqasmu 48 miljun fost 100,000 familja bi kważi 200,000 dipendent. Il-budget se introduċi wkoll benefiċċju ġdid, għajnuna soċjali medika, intis għal persuni li batu minn kundizzjonijiet ta' mart li minħabba fihom ma jkunux jistgħu jaħdmu. Apparti il-pagament sħiħ ta' żieda għall-loli tal-ħajja, dawn il-familji se jiżdiedu b'5 euro oħra fil-ġimgħa għal kull membru fil-familja. Apparti dan, aktar persuni se jingħataw id-dritt tal-mediċini b'xejn, billi żidiet fil-pensjoni kontributorja se jiġu injorati. Dawk li għalqu 75 sena u jibbenefikaw minn għajnuna supplementari awtomatikament se jkunu eleġibbli għal mediċini b'xejn mingħajr bżonn ta' test tal-mezzi. Fid-diskors tal-budget il-Ministru semma l-allowance supplementari u qal li l-att ta' benefiċjarji fl-aħħar snin naqas ferm għal fatt li jidħul tal-familji żdied. Qal li fil-maġġoranza dawn huma persuni li jgħixu weħidhom, l-aktar romol jew persuni separati jew divorzjati. Issa se tiġi aġġornata r-rata sabiex koppji se jingħataw kważi 1300 euro fis-sena u persuni weħidhom 667 euro. Il-limitu għadħul tal-koppji se jitwessa sa 18,000 fis-sena. Mit-twessieħ se jgawdu minnu 21,500. Semma wkoll it-test tal-mezzi li dħul ta' persuna sabiex jibbenefika l-assistenza soċjali inkluż tal-qatt, l-assistenza medika u l-karta roża jaffettwa jekk persuna tkunx intitolata. Mis-sena d-dieħla l-limitu preżenti ta' 23,300 għal koppji se jitlaq għal 26,000 u għal persuna waħedha se jiżdied minn 14 għal 16,000. Il-budget jindirizza wkoll persuni b'diżabilità u mis-sena d-dieħla se jkollhom aġġustament fl-assistenza li jingħataw sabiex meta jieqfu mix-xogħol il-pensjoni tagħhom tilħaq mill-lanqas il-paga minima nazzjonali. Dan filwaqt l-assistenza miżjuda għad-diżabilità severa, l-assistenza għal diżabilità severa u l-assistenza miżjuda għal carers kollha se jaraw żidiet differenti. L-allowance li tingħata lil familji bit-tfal li batu minn diżabilità fiżika jew mentali se tiżdied b'5 euro oħra għal total ta' 35 euro fil-ġimgħa. F'sena familja se tdaħħal aktar minn 1,800 euro. Dan flimkien ma titjib fil-Carers Grant lil familji bit-tfal b'diżabilità. Se tiżdied ukoll għajnuna għal ġenituri ta' tfal b'diżabilità fuq spejjeż ta' terapija. Bil-kreditu ta' taxxa li jingħata lil ġenituri se jiżdied minn 500 għal 750 euro. Fl-aħħar nett is-sena d-dieħla se jitnieda proġett pilota li se jara tnedija ta' ċentru ta' filaxxija għal persuni b'diżabilità severa. Is-servizz se jinkorpora programmi, inizjattivi u kollaborazzjonijiet bilan li jissaħħew il-potenzjal u l-ħiliet tal-adulti b'diżabilità.